Fit-tmiem din il-ġimgħa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se titlaq għal konferenza ġenerali tal-Partit Laburista li ssir wara kull elezzjoni ġenerali. Matul din il-konferenza, skont l-istatut tal-Partit Laburista, għandha ssir il-konferma ta' tmexxija Laburista mid-delegati tal-istess partit. Il-President tal-Partit Laburista, Dr. Ramona Attart, qalet li l-konferenza ġenerali se tibda b'sessjoni plenarja b'diversi diskorsi nhar il-ġimgħa. Il-konferma tal-Prim Ministru Roberta Bella tad-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Parlament Chris Fearn kif ukoll għad-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Daniel Mikallef. Imiktar minn hekk konferenza ġenerali hija okkażjoni sabiex ftit jiem il-bot mir-rebħa elettorali li kiseb il-Partit Laburista rebħa elettorali b'saħħitha nerġgħu nintaqgħu mal-eruq tagħna, jiġifieri mad-delegati tagħna. U hija wkoll okkażjoni sabiex dak li sar tajjeb inkomplu ntejbuh, imma dak li jista' jiġi miljorat flimkien naħdmu flimkien sabiex ukoll ikun hemm titjib f'dan il-qasam. Il-konferma ta' tmexxija se ssir permezz ta' votazzjoni sigrita li se tibda eżattament wara tmiem tas-sessjoni plenarja fl-istess Ċentru Nazzjonali Laburista. Iċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista, Dr. Marija Sara Vella Gafa, qalet li f'din il-votazzjoni jistgħu jivvotaw id-delegati tal-Partit Laburista. L-elezzjoni tal-konferma kemm tal-mexxej kif ukoll tad-deputati mexxejja se titlaq nhar il-ġimgħa li ħatibqa' sejra mill-plenarja kif ukoll ħaddum sa'9:30 filgħaxija u s-sibt filgħodu. S-sibt filgħodu ġewwa Malta ħanitilqu fid-9 u l-votazzjoni tibqa' sejra sal-5 kif ukoll f'għawdex mill-10:30 sas-satejn. Il-votazzjoni ħajkun jista' jivvota kull delegat u kif ukoll aħna ħankun qegħdin naraw li meta tiġi għall-vot inti tingħata l-voting document u l-votazzjoni ħatkun permezz ta' 3 voti maqudin f'daqqa u li ħajidru li huma kuluri differenti sabiex wieħed jinduna xi ikun qed jivvota. Gafa qalet li għal konferma tal-mexxej u taż-żewġ deputati mexxejja id-delegati għandhom jażlu biss iva jew le fuq 3 polozz tal-vot. Il-ballot papers ħajkunu kollha differenti, ħanatu 3 f'daqqa, ikollhom kulur differenti voldri wieħed ħajinduna xi ħajkun qed jivvota u kemm tikkonferma iva jew le. Il-konferenza ġenerali se tagħlaq nhar il-Ħadd bl-attività tal-ewwel ta' Mejju fi Pjazza Kastilja. Kollox jilħaq l-qofol tiegħu bl-attività ta' l-ewwel ta' Mejju fil-Pjazza Kastilja nibdew fit-3 ta' wara nofsinhar hemmhekk ukoll jindirizza l-folla preżenti il-Prim Ministru Roberta Bella hemm entużjażmu għax din hija l-ewwel darba fi 3 snin li ser issir l-ewwel ta' Mejju b'dan il-format hekk sabiħ hekk kif issa iċ-ċirkostanzi jippermettu.